kellimna fuq il-biological component, l-affarijiet li jistgħu jiġrulek tul l-eżistenza tiegħek u essenzjalment kellimna ħafna fuq l-esperjenza ta' l-individwu. Issa, l-individwu ovvjament jgħix f'kuntest ta' komunità. Sewa. Nixtieq nara jekk inti xtara ċertu triggers li qed isiru iktar prevalenti forsi fil-komunità li qed iwasslu biex l-individwu mbagħad jesperjenza aktar sofferenza. Per esempio, l-evidenza turina b'mod ċar. Meta inti għandek transition ta' soċjetà minn waħda suburban għal waħda iktar urbanizzata, iktar dens, kważi sejjer lej inner city. Hemmhekk ir-rati hemm studji sbieħ ħafna saru f'Londra fis-70s, ir-rati ta' psikożi. Psikożi hija forsi kważi waħda mill-iktar effetti estremi ta' distress, what have you. Waħda fil-bioloġi. Imma tur b'mod ċar illi iktar m'għandek soċjetajiet huma dens, iktar ippakjat, iktar ġdida riżorsi, hemmhekk l-istrain ħajżid ħafna. But ovvjament tidħol l-argument kif għedna l-ewwel vulnerability tiegħek għal dak l-istrain. Ma Malta dik qed ngħixuha bħalissa. I mean fl-aħħar 10-15 years rajna bidliet li forsi s-soċjetajiet oħra jaf stennejna li jsiru fuq 40-50 sena. Allura hemm dak l-istrain. Meta inti għandek, pereżempju, kost daqqa waħda tkun għaddej minn żmien ekonomiku tajjeb. Mbagħad tibda tara l-spending power tiegħek qed tonqos. M'għandekx daqstant riżorsi kif kellek qabel. U għal-ment li qed tara da? Nisa jgħixuha li. Ma meta jiġu għandek f'dal-konfessjonarju immaġinarji li għandi f'moħħiena. Fil-pajjiż li qed jara l-ikbar GDP, l-ikbar tkabbir ta' GDP fl-Ewropa. In-nies qed iħossu xorta toħossu il-pis ta' kemm jolja l-ħajja u qed wassalhom għall-ansjetà eċetera. Tissemmi dil-ġimgħa stess semmew li ħafna persuni differenti minn oqsma ta' ħajja differenti. L-inti kif ikollok għandek workforce li ħafna ikbar. U hemm kompetizzjoni għal pagi, fis-sens li hawn minnu lest li jaħdem għal inqas flus. Hawn minnu lest li anka fejn jgħix jaqsam ma' ħafna nies, allura il-cost of renting tagħhom ħajkun inqas. Inti tispiċċa tikkompeti probably b'mod unfair għax jekk inti tippretendi ċertu standard of living jew żviluppar ċertu skills. U mbagħad ġie xi ħadd ieħor u they are willing li jagħmlu l-istess affarijiet għal inqas flus. Allura f'daqqa waħda inti m'għandekx dak il-bargaining power li kellek qabel. Tgħid orajt għax jiena Malti nitkellem bil-Malti, m'għaddix il-klijenti jridu x'għad kellhom bil-Malti anke fl-isptar. U n-nies qed jiġu għandek u jgħidulek li din hija problema? Tkun problema għax daqqa waħda m'għandhomx jisu jekk nafek mort infittex xogħol li jaf flok battu tkellet 3 offerti issa jaf tnindum xarej biex. Hu offerta li għal-bżonni tiegħi fl-aħħar mill-aħħar, probabbli tista' tieħu offerti li jkunu ħafna tieħu pay cut jew l-istrain qed jinħass. Fuq livell individwali għal ċerti nies l-istrain qed jinħass. Dik qed hemmhekk. U dik hija relatata ħafna anke ma' mental distress u studies li wrew anke iktar firġiel ma anke fin-nisa li twassal mbagħad anke riskju ta' ħsibiet ta' disprament estremi. Dak huwa fattur ieħor. Mbagħad għandek il-fattur li semmejna il-kompetizzjoni għal riżorsi pubbliċi fejn ta' fejn titxerja l-istess toro, l-istess ġonna, l-istess jasta barra ma' ħafna iktar nies. Hemmhekk il-cognitive load huwa ħafna ikbar. M'hemmx dik ċertu tranquillità, titfa' aktar effort biex tagħmel affarijiet li soltu kont tagħmilhom mod rutina ħafna. F'da kollu jibda jippakja, jibda jabbi fuq l-individu. Ġifieri, kieku kollu nsaqsik mistoqsija diretta qed tara żieda f'nies li huma perturbati mill-qagħda finanzjarja tagħhom? Iva. Li għalija hija stramba u anomala meta nisimgħu kemm qed nikbru ekonomikament. U ovvjament wieħed irid jistaqsi. Isma' niru ċar, min xorta maħniex qegħdin f'xi stat. Maħniex fit-tielet dinja u fuq arkubtejna. Għandna fil-verità ma napprezzawx fil-verità kemm għandna riżorsi ġdid ukoll li għandek aċċess għal servizzi ta' saħħa
li maħasim mill-public purse hija xi ħaġa sabiħa immens, hija għas pajjiżi oħrajn kbar m'għandhom l-istess aċċess. Fej għandna ħafna affarijiet li huma tajbin niftehmu. Imma inti li ġielek dejjem inti tidrab ċertu standard. Sewa. U dak l-standard isir normali għalik. Fil-moment li ħadd irsaqtek lura, għallu volja għadek tajjeb ħafna xorta, kumparat ma' postijiet oħra, inti dik xorta ħatweġġak. Batek hemm ċertu vulnerabilità oħra. Hija parti mill-mod li l-moħħ tal-bniedem huwa msawwar li dejjem qed ifittex li jasal sa din il-quċċata u mbagħad mal-ewwel ħares lejn il-muntanja l-oħra. U jgħid, naħseb issa għatla dik il-muntanja. Jinket taffaxxinani, pereżempju tara l-earnings tal-banek. U tara flus, profitti u għatmu biżejjed. U niltaqa' ma' nies jaħdmu fil-banek u l-pressure li jħosshom sieken u cost cutting minn hawn u jċekknu teams u nżidu produttività, tipo tagħmel liħ ta' barra minn hawn. Għatmu biżejjed. Tirtiktar. Hija malattija dik. Naħseb jiena ma hija xi ħaġa li jieħdu saħħa tgħinna dejjem nkunu preparati għal challenges ġodda li ħajnqalgħu. Għax inti ma tkunx taf x'ħajġi sena sentejn oħra. Dejjem iżomma kisu at the top of your game. Minna l-oħra bagħad jekk ħadd f'estrem, dak qed tispiċċa titlef it-toma ta' dak li għandek. X'jiena jekk jiena kuntent b'dal-mag u mag sabiħ u jaqdini tajjeb. Għandi għalfejn kolli 20 minnhom biex għandi ieħor, fis-sens għax għandek in-novelty tal-esperjenza, mbagħad għandek id-depth tal-esperjenza. Jekk inti dejjem ħadd tfittex in-novelty, dejjem ħadd tfittex ġdid. U għaskapitu li ħadd titlef imbagħad id-depth tagħha ta' kemm hija meaningful għalik dik l-esperjenza ta' kemm ħalli tassorbija. Allura hemmhekk ħadd toħloq mismatch li ma tantx hija healthy. Ma nafx hekk qed tkun nostalġiku romantiku mingħajr ebda bżonn jew ħtieġa. Ma jiena inħoss li anke meta nara l-affarijiet li nikkonsmaw, jekk tħares pereżempju li l-karozzi kif konna libnuhom bit-tir illi da tam tal-gwerra, men, da jekk naħbat ġo ħajt, jiddispjaċini għal ħajt. L-istess għal ħwejjeġ, fis-sens qabel il-ħwejjeġ kont tixtri forsi darbtej fis-sena għas-sajf u għax-xitwa. Illum il-ġurnata bil-websites illi jipprovdu dal-ħwejjeġ vera rħas. Kważi anka l-ħwejjeġ saru xi ħaġa li hija disposable għall-aħħar. Affarijiet li aħna konna naħsbu mhux tal-li ħanilbishom jien tal-li isma' hu fiżar naf li għadu ma jidħolx eżattament f'dak it-t-shirt u ħajder qisu libes libsa, imma dak hemm. Is-sens jiena niftakar jiena kelli il-raġel tal-kuġina Tommy kellu tifel, kellu ħuħ iżar minnu, il-raġel tal-kuġina Tommy. Sewa kellu ħuħ li kien iżar minnu, li da kellu x-xorti illi il-ġenituri tiegħu kienu kellhom xi ħaġa tal-flus u allura kienu jixtrulu l-papoċ tan-Nike u l-papoċ tal-Puma u t-t-shirt tal-Puma li affarijiet li ommu missieri qatt ma kienu joħolmuhom. U jiena kont nistenna biex darba fis-sena jasal il-garbage bag id-dar tiegħi biex nieħu l-papoċċi antiki ta' dal-raġel, ta' dal-ġuvni, t-t-shirts antiki ta' dal-ġuvni biex ikolli affarijiet li huma tad-dita. Illum il-ġurnata l-affarijiet huma efemerali. Jiġu fidejku jitilqu. U qisu din hija l-ilment tiegħi għall-kapitaliżmu sa jiena pro ħafna l-kapitalizmu, l-kunċett ta' kapitalizmu free market naqbel ħafna minnu, imma meta mbagħad tossessjona bħalma b'kontettajt li it's never enough. Le, hemm punt fej it's enough. Kollox jista' jkun li jsajru biżejjed u taħarqu, sewa biex nitkellmu analogikament. U din naħseb hija problema li minħabba li m'hawnx skarsità l-affarijiet jibdew jitilfu kollox jibda jitlef il-valur. Għax inti tiri attuned, da norma tiegħi issa. U fin-norma tiegħi jiena xorta mbagħad ħanħoss forsi dik twejja eżistenzjali jew allura jisek dejjem trid dik xi ħaġa li tik sens ta' purpose li tiġitak, dejjem dik xi ħaġa iktar. Se ħana saħħab mod healthy. Jew nkella ħammur għal mod jisu konsumist, għax inti semmet il-GDP kemmu dana jipuxja il-GDP il-konsum. Aħna serna drivers tal-consumption tagħna u koll jipuxja ħafna il-GDP apparti affarijiet oħra. Xfiri
jew hemm dak il-modell ekonomiku soċjali, jew kellha għandek modell ieħor fejn ħanatu valur ta' vera il dak li għandna, quality of life għal dak li għandna, forsi s-soċjetà tkun aktar slow paced, u aktar slow cooking. U forsi ċertu nies mhux ħaqalgħu daqs tant flus, daqs kemm jaqgħu bħalissa ċertu. Però naħseb jiena l-average person probably ħajja kollha kwalità ħajja ħafna ħjar. Mhux għax jekk inti dejjem jekk ma jissottoskrivix għal din il-mentalità ta' konsma tajt. Semmejt paradoss inti l-ewwel huwa ta' nsejġ kien depth versus novelty. Depth versus novelty. Inti timmaġina hekk f'moħħok it's a versus. Huma kollha parti, huma kollha joħolqu huma elementi essenzjali tal-esperjenza. Ma kien ħan ixxiftja dak l-element wis lejn novelty minn esperjenza d-depth tiegħu. Allura ħan ispiċċa tkun tara fit-tfal, tajtom oġġett labu fih bih ġurnata, bum, telqu għal hemmhekk. Titbat id-depth tal-esperjenza, il-connection mal-oġġett. Għandek techniques differenti. Eżatt, kif naħseb il-mistoqsija ċentrali f'dak li qed huwa kif naqsal biex nilħaq dak il-bilanċ, għax il-novelty sabiħ. Li titmur barra minn Malta u tara l-muntanja l-ewwel darba jew tom fi xmara l-ewwel darba jew kollok l-ewwel baby, dak huma affarijiet tremendament sbieħ. Però kif toħloq dak l-equilibrium bej li tuħu gost bl-affarijiet ġodda u fl-istess ħin tħoss kemm huma kemm għandhom profondità. Eżatt. Li you stay with it. Per eżempju, il-gaming għal rasek b'saħħtu. Social media fejn rasek b'saħħtu. Għax jagħtik ħafna novelty ħin kollu. U fl-istess ħin jaqbdek l-esperjenza. Ħin kollu tibqa' hemmhekk, jien nafek hija logħba. Ħin kollu żommok ġo fiha dejjem ittik xi ħaġa dan li tiġi esperjenza immersiva ħafna. U l-ħajja tagħna tista' tkun nużaw dak il-modell b'mod tajjeb għall-ħajja tagħna. Li xorta ndaħħal l-element ta' novelty fl-esperjenza ta' kuljum. Ma jistax nqoddin għaw frutina, mort il-ġim fil-ħodu, mort il-xol, mort l-ura d-dar, Netflix, play, repeat. Jaffi kollok ħafna depth hemmhekk, imma tlift il-novelty, trid tiddaħħal. Għalfejn tajt jaffi kollok ħafna depth hemmhekk. Għax għandek ħafna repetition, għandek ħafna immersion, għandek dejjem tagħmel l-istess affarijiet. Imma jekk ma jsirx perfunctory ma dawk l-affarijiet li tibda tagħmelhom mingħajr ma tirraġunhom. Għalhekk trid imbagħad ikollok fihom l-element ta' novelty, nafekijiet il-ġim ħad tipprova affarijiet ġodda, challenges differenti, jekk hija frutina ta' xogħol l-istess. Dejjem trid toħloq dak il-continuum, jekk aħna nifukaw wis fuq aspett waħda ta' esperjenza, probably ħan tilfu element importanti ħafna. Li ħadd ixxiftja l-ekonomija b'mod sabiħ għal numri kbar, però l-esperjenza tal-individwu qed narawha li qed tkun xotta mbagħad. Jistgħu qed nitilfu dak is-sens ta' purpose fil-ħajja. Issa l-ilment l-ewwel li għamilt inti minn kif qarras wiċċek meta li din ekonomija ta' konsum. Naħseb inħoss intuitivament li għandna dil-avverżjoni għal konsumerizmu, consumption for consumption's sake. Jisu milli. Ovvjament. Għax t-tirrifti fuq dal-punt, li jisu ma jtkun konsum bl-ħsieb. Jew ta' fint jisni qed iħossni dal, qed iħossni allura ħan nixtri oġġett biex iħossni aħjar. Għamilta ta' jinfajti kemm darba. Taħseb li m'għandix xi mank li far from it. Ma di riflessjoni li għalija nifsi stess fil-verità li trid imbagħad iddaħħal fiha sens ta' depth f'dak li qed tagħmel. X'inhu punt li takkumula ħafna affarijiet imbagħad m'għandekx ħin biex gawdihom. Tipo, ħin għall-argument huwa commodity fenomenali. Ta' fint tkun għamin ikun money rich, time poor. Tipo, tant għandek mhux tlaħħa li mbagħad dak li ħdim talih, ma tistax gawdih. Mela, tlaqna?